Għax intom il-koll ulit Alla permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu. Għax intom il-koll li kontu mamdin fi Kristu, ilbistu lil Kristu. M'hemmx la ludi u lanqas Grek, m'hemm la l-sir u lanqas liberu, m'hemm la maskil u lanqas femminil għax intom il-koll wieħed fi Kristu Ġesu. U jekk intom ta' Kristu, mel intom nisel Abraham werrieta skont il-weda. Amen. Jekk ix-xellef diffrek mal-liġi, ikun hemm ċans li l-pulizija jħarkek u jkollok tidher il-qorti biex tirrispondi għall-akkużi illi s-surġent jibda isemmi quddiem il-maġistrat ħalli tieħu s-sentenza tiegħek. U din hija l-pożizzjoni tagħna, il-liġi talla tixlina. Pawlu issa ilu sejjer b'dal-argument illi l-liġi l-aktar li tista' tagħmilna hija li turi l-ħtija tagħna. Sabiex imbagħad imqanqlin minn dak is-sens taħtija aħna naħarbu niġru għal ken illi jinsab fi Kristu Ġesu. Kristu li huwa s-Salvatur li ħlisna mill-għadab li ġej. Il-liġi hija l-avukat prosekutur. Kemm hemm kmandamenti li tagħna Alla kollha huma qishom swaba li qegħdin fid-direzzjoni tagħna u jgħidulna ħati, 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 ħati. Sabiex imbagħad imtaqlin bil-ħtija aħna narfu illi l-libertà tagħna tinsab biss fi Kristu Ġesu. Tajjeb qal John Stott, kommentatur Anglikan f'din dan ir-rigward, fejn jgħid ma nistgħux immorru għand Kristu biex nkunu ġustifikati qabel ma nkunu morna għand Mosè biex nkunu kondannati. Smajtuha? Mosè jixlina, Kristu isalvana. Iżda meta nkunu morna għand Mosè u għarafna d-nubiet u għarafna l-ħtija u l-kundanna tagħna, m'hemmx għalfejn nibqgħu hemm, Mosè nnifsu jibgħatna għand Kristu. U dak il-iżball ta' ħafna lut fi żmien Ġesu. Meta Ġesu darba qalilhom taħsbux li jien se nakkużakom quddiem il-missier? Hemm dak li akkużakom Mosè li fih intom ittamajtu. L-iżbal ta' ħafna nies reliġjużi li jaħsbu li jekk jippruvaw jgħixu tajjeb, Alla għalfejn m'għandux jilqagħhom. Però tagħmel kemm tagħmel tajjeb. Dak it-tajjeb qatt ma jista' jegħleb il-ħażin. L-iżbal tal-bniedem reliġjuż. Ġesu jkompli jgħidulhom kieku hemm intu l-Mosè kontu temnu lili għax hu kiteb dwari. Mosè mhux biss ta' il-liġi lill-poplu Alla, imma ta' wkoll profeziji, diversi profeziji li tkellmu dwar il-Messija li kellu jiġi. Waħda minnhom kienet illi Alla taqajjem profeta akbar minni lilu għandkom tisimgħu. Qed jgħid ovvjament dwar Ġesu. U allura rridu naslu għal din il-pożizzjoni li ngħid jien mitneb. Jiftakar qudiesa bil-Latin konna ngħidu mea culpa, mea massima culpa. Il-fatt li fejn qabel konna naraw lil ħaddieħor li qed jiżgarra li qiegħed jitneb illi qiegħed miexi devjanti, issa nħarsu lejn anfusna u naraw jien ta' bilħaq jien personalment mitneb u ma nistax insalvi lejn nifsi, dik hija s-salbużillis, dik hija il-ħaġa illi vera taqtana qalbna. Mhux biss li taraf li inti offendejt l-Alla, imma ma tistax tagħmel riparazzjoni, ma tistax issewwi s-sitwazzjoni. Da bħalli kieku inti waqajt ġo għadira tajn u drenaġġ u qed tipprova tinħasel waqt li għadek f'dik l-għadira ta' drenaġġ. Għajdu li jistax ikun illi xi darba tindaf. Meta qed tinħasel fl-għadira ta' drenaġġ. Hija sitwazzjoni impossibbli. U allura issa Pawlu illi urrina illi ma nistgħux nkunu ikkonsidrati ġusti quddiem Alla bl-emejjel tagħna nfusna. Imma aktarx
اللي Kristus huwa ir-rappreżentant tagħna li hu jidher għalina li għamel tpattija sħiħa għal dnubietna u issa bħala l-qassis il-kbir tagħna qed jinterċidi għalina. Allura issa Pawlu jatina isemmilna 4 privileġġi, 4 barkiet kbar li aħna huma tagħna il għaliex aħna ninsabu fil-għaqda ma' Kristu Ġesu. Dawn ma' privileġġi l-ewwel isemmi l-adozzjoni tagħna bħala wlied Alla, l-identità tal-qdusija ġdida fi Kristu, it-tielet l-unità ma' Kristu r-ras tagħna u finalment li aħna werrieta tagħna. 4 privileġġi illi ċertament qatt ma stajna nakkwistawhom jew niddobbawhom għax aħna bravi, għax aħna tajbin. Le, l-liġi tgħidilna m'intomx tajb. Anzi għall-kuntrarju, intom nies imwaqqa ribelli quddiem Alla. Imma issa fi Kristu Ġesu u jekk innu tajtu f'4 sentenzi osra Pawlu jsemmi lil Kristu 5 darbiet. Semmuli xi ħadd li huwa iffissat. Għax kultant ngħidu imma dak il-ġuvni fissa fuq dik it-tfajla u ma jistax jinsija. Il-Kristjan huwa xi ħadd illi letteralment huwa iffissat fuq Ġesu Kristu. Għaliex? Għax nafu illi kull barka spiritwali illi jeżistu fl-imkien ta' smewit u li Alla jagħtina nirċevuhom biss permezz ta' Ġesu. Ħa nara l-ewwel waħda li aħna adottati fil-familja t'Alla. Irridu nibdew minn hawnhekk. Mhux il-bnedmin kollha huma wlied Alla, il-bnedmin kollha huma ħolqien t'Alla. Kull ma jeżisti huwa ta' Alla. Bil-ħolqien. Imma Alla għandu familja ta' nies mifdija u dil-familja min jappartini għalija dawk li huma fi Kristu Ġesu. Isimgħu vers 26. Għax intom il-koll wlied Alla permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu. Huwa hija stqarrija, hija dikjarazzjoni ċara, pulita, tiftijem. Kull Kristjan huwa wild, huwa t-tifel jew it-tifla ta' Alla jinsab fil-familja ta' Alla permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu. Le, mhux kulħadd huwa wild ta' Alla. Infatti Ġesu darba lil Lut li qed titkellem magħhom qalilhom kieku Alla u missierkom tħobbuni, imma intom minn missierkom ix-xitan u tridu tagħmlu x-xewqat ta' missierkom. Tad-diskors jinsab fiġ-Ġwanni kapitlu 8. Ġesu qiegħed juri illi bħalma hemm u li tgħallem ukoll ulied ix-xitan. Xi ħaġa li Ġwanni wkoll fl-ittra tiegħu ikompli jafas fuq din ir-realtà u jgħidilna illi f'dan huma manifestati tfal t'Alla u tfal tax-xitan. Kif narfuhom? Kull min ma jipprattikax il-ġustizzja mhuwiex minn Alla. Lanqas minn ma jħobbx il-ħuħ. Żewġ elementi li bihom narfu aħniex wlied Alla jew le hija il-mod kif inġibu ruħna. Aħniex mexxin fil-mogħdija tal-ġustizzja u għandniex imħabba fraterna bejnietna. Mela, kif ġejna introdotti u milquwa fil-familja t'Alla? Qegħdin ngħidu li darba ma konniex wlied Alla? Tajjeb, immissa milquwejn intom il-koll wlied Alla permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu. Kif konna milquwa? Għax konna tajbin? Ċertament li le. Għax stinkajna? Ċertament li le. Għax konna moralment bravi? Pawlu qed jgħidilna illi huwa permezz tal-fidi. Għax afdajna fi Kristu. Afdajna fih. U allura issa ninsabu uniti miegħu. Ma' quddiem miegħu. Għajdilkom din l-istorja dwar T.E. Lawrence magħruf bħala Lawrence of Arabia. Dana fi żmien l-ewwel gwerra dinjija dan il-raġel Brittaniku kien arkeologu, diplomatista, u jaħdem ħafna mal-Arab. U darba ħa grupp Arab Pariġi. Kienet l-ewwel żjara tagħhom fl-Ewropa dawn l-Arab. U tallawhom fil-lukanda u qed jippreparu kollox imbagħad għall-konferenza u malajr intebħu illi
hemm din xi ħaġa quddiem din il-mejjilla li jekk tagħmel hekk joħroġ l-ilma. Allora ma qalu xejn, ħadu pjaċir. Imma wara T. Lawrence induna wieħed mill-Arab għal l-vit serqu poġġi fil-bagalja. Għax induna T. Lawrence jgħet tiħrasu, għallu x'għamil tammek. Għallu issa, għallu ma għandix ħafin kull darba noqgħod immur nimla l-ilma mill-bir, kemm niftaħ il-vit u jkolli l-ilma x'ħin irrid u fejn irrid. Tistgħu taħsbu x'kien baqa' minnu T. Lawrence meta kellu jispjegalu li dak il-vit fih l-ilma għax huwa mqabbad ma' pipe u dal-pipe jibqa' sejjes għall-ġibjun. X'huwa l-punt tal-istorja? Sempliċi. Illi aħna u li Alla permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu. Jekk maħniex maqudin ma' Kristu bil-fidi, inti vit fil-bagalja ta' wieħed Arbi. Min għalik hemm l-ilma ma m'hemmx. Okay? U nnutaw x'jgħid Pawlu, intom ukoll il-kollu li Alla permezz tal-fidi. Permezz tal-fidi. Għaliex għandna nisbaljaw. Niżolqu fin-niexef. Ħafna nies jemmnu li aħna sirna u li Alla bil-magħmudija tagħna. Katekizmu tal-Knisja Kattolika, paragrafu 1213, ismgħu x'jgħid. Il-magħmudija mqazza hija l-bażi tal-ħajja Kristjana kollha, ix-xadba għal ħajja fl-ispirtu. Permezz tal-magħmudija aħna meħlusin mid-dnub u nittwieldu mill-ġdid bħala wlied Alla. Qed kitteb l-Apostlu Pawlu hawnhekk m'intix tinduna. Pawlu qed jgħid ċaru tont li aħna wlied Alla permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu inti qed tgħid b'sagrament meta jagħmdu bħala tarbija. Dan huwa sagramentaliżmu ngħidulu aħna, illi inti ħassalva għax xi ħadd tagħmillek xi ħaġa. Pawlu qed jgħid li int personalment int msejjaħ biex tpoġġi l-fiduċja tiegħek fi Kristu Ġesu. U hemmhekk illi Alla jgħoddok bħala wild tiegħu. Fidi sempliċi. Fidi sempliċi. Ġwanni l-Apostlu jisħaq fuq l-istess punt meta fil-Vanġelu tiegħu jgħid illi dawk kollha li rċevew il-Ġesu tom il-jett li jsiru tfal Alla. Tom id-dritt li jsiru tfal Alla. X'jiġifieri tirċevih? Jispjegaw stess il-dawk li jemmnu f'ismu. Li tirċievi l-Ġesu u li temmen fih huma l-istess ħaġa. Meta jiena nemmen f'Ġesu jiena irċivejtu f'ħajti, sar il-ħajja tiegħi, mhux jilli ngħix imma hu jgħix fiha. U l-ħajja li ngħix issa ngħixha bil-fidi f'bin Alla li ħabni u ta' lilu nnifsu għalija. Dik huwa l-ewwel privileġġ li aħna għandna nossu. It-tieni wieħed huwa illi aħna imlibsa bi Kristu. Sabiħa din. Intom il-kolli kontu mamdin fi Kristu, il-bistu lil-Kristu. Il-bistu lil-Kristu. Il-magħmudija hija is-sinjal estern ta' l-unjoni interna tagħna ma' Kristu. Alla għadna membri ħajjin ma' Kristu. Kif intweriddin bil-magħmudija tagħna. Meta aħna bil-magħmudija urejna li mitna dnub u qomna ma' Kristu għal ħajja ġdida, imlibsin bi Kristu. Issa Kristu jidher fina, mhux aħna. Aħna moħbijin warajh. Aħna moħbijin fih. Meta ngħidu imlibsin bi Kristu, jiġifieri illi aħna Ġesu sar lina il-ġustizzja tagħna, ir-righteousness tagħna. Illi aħna nidru perfetti u milquwa u sbieħ quddiem Alla il għaliex Ġesu qed jagħti l-era tagħna. Bħalma ħwejjiġna qed jagħtu l-era tagħna, vera? Libsu ħwejjeġ biex nkunu diċenti. Il-Kristjan libes il-Kristu biex tingħatalu din l-identità ġdida, din il-ħajja ġdida. Pawlu fil-Kolossin jgħid intom mittu u ħajjitkom issa hija moħbija ma' Kristu f'Alla. Meta Kristu li ħajjitkom huwa manifestat jew muri, imbagħad intom ukoll se tkunu manifestati miegħu fil-glorja.
Kristu sar il-ġustizzja tagħna. Kristu sar il-libsa li tagħmilna aċċettabbli quddiem Alla. Charles Spurgeon darba qalek kara Kristjan, meta Alla jħares lejk imlibbes bi Kristu ma jarax aktar iċ-ċraret maħmuġa u mnitna tiegħek. Dan niftakruhom dak ċraret maħmuġa kemm verament huma maħmuġa. Imma mlibsa bi Kristu issa Alla ma jarax aktar iċ-ċraret maħmuġa tagħna. Iżda jitpaxxa bil-libsa safja u nadifa ta' ibnu l-maħbub. Ġesu għex ħajja perfetta, ħajja impeccabbli, l-uniku wieħed li rifes fuq wiċċ id-dinja li għex ħajja mill-bidu sa tmiem ħajja perfetta. U dik il-ħajja Alla ikkredita lilna li bissna bija. Dan huwa l-vantaġġ tal-barka tremenda għal kull Kristjan. Xi ħaġa li anke Eżajija avolja għex 700 sena qabel ma tweled Ġesu kien jaf xi gawdi minħabba il-Messija li Alla kellu jibgħat fid-dinja. F'Iżajja 61 vers 10 jiena nifraħ qatih fis-sit. Ruħi teżulta f'Alla tiegħi. Għaliex Iżajja qed jifraħ? Għaliex meta ra lil Kristu fuq it-tron tiegħu għal gwajja li għax jiena għandi l-sien imniġġes u ngħix fost poplu tal-sien imniġġes. Għaliex feraħ? Għaliex kien jaf fejn tinsab il-maħfra tiegħu. Ruħi teżulta f'Alla tiegħi għaliex libbisni bil-bies is-salvazzjoni u Alla li jersaq lejna u jlibbisna minn dejjem kien hekk. Meta Adam u Eva rribellaw kontra Alla, ħadu mill-frotta projbita, sfidaw il-Alla, Alla nnifsu libbishom, għatta l-era tagħhom. Libbisni bil-bies is-salvazzjoni għattini b'mantar tal-ġustizzja. Bħal marus jirtaqam b'girlanda u bħal marus ta' tiżejjen bil-ġojjelli tagħha. Ekku, il-ftaħir tagħna huwa Kristu. Waħdi personalment ma nistax nider, ma nistax navviċinah il-Alla, maħmuġ, ma fi Kristu Alla jodni ta' bilħaq nadif. Kolossin 3 Pawlu jgħidilna intom inżajtu l-bniedem il-qadim bil-prattiċi ħżina tiegħu u lbistu l-bniedem il-ġdid. Kristjan jinaraf għaliex Alla taħ tibdila minn ħwejjeġ imraqqajn u maħmuġin tajbin biex tarmihom Alla tagħna illi tibdila ġdida illi issa il-Kristjan qed jiġġedded għat-tarif veru skont l-immaġni ta' min ħadd. U allura meta Pawlu jgħidilna hekk intom il-koll li kontu mamdin fi Kristu Ġesu, ilbistu l-Kristu. Il-mamudija illi Ġesu nnifsu għamidna bl-Ispiritu Santu, tiftakru meta Ġwanni l-nies qalilhom warajja ġej wieħed illi ma jistħoqlix inħollu l-fieli tal-qorq tiegħu u għad jammidkom bl-Ispiritu Santu. Dik il-mamudija spiritwali li Kristu poġġiena fil-għaqda miegħu u tagħna l-Ispiritu tiegħu hija espressa hija murija fil-mamudija illi kull Kristjan jissottometti għalija meta ikun maddas taħt l-ilma biex juri il-mewt u d-difna tiegħu ma' Kristu u l-irxox tiegħu għal ħajja ġdida. Dak huwa t-tieni privileġġ li aħna ngawdu. Mamdin fi Kristu allura ilbisna ukoll lil Kristu. Għandna għalfejn nirringrazzaw il-Alla għal din il-mamudija illi bija aħna issa sirna ħajjina għal-Alla, u x'vera. Bħalma arusa tos iċ-ċurkett tat-tieġ tagħha. Tista' tinżaw u xorta tibqa' miż-żewġa. Imma ċ-ċurkett jindika u juri l-istatus tagħha issa quddiem is-soċjetà. Mara miż-żewġa. Qabel ma kienx, issa ċ-ċurkett juri li hija fil-għaqda ma' żewġa. It-tielet privileġġ illi ingawdu fi Kristu Ġesu l-unità tagħna fih.
l-unità tagħna fih. Il-meravilja tal-Knisja hija li għandek nies minn kull pajjiż, minn kull soċjetà, minn kull saf tas-soċjetà. Tajjeb, differenti ħafna minn xulxin. U frattant aħna l-koll ħaġa waħda fi Kristu. Ebda organizzazzjoni oħra miegħek. Għandek nies tant differenti. Pawlu jgħid li m'hemmx la ludi lanqas Grek, m'hemmx la l-siru lanqas liberu, maskil jew femminil. Intom il-koll wieħed fi Kristu Ġesu. L-unità tagħna tinsab fil-għaqda ma' Kristu. Il-Vanġelu jibda billi jurina jew billi iġibna fuq l-istess livell. Livell wieħed. Jibda biex jgħidilna hemm ħafna differenzi bejnietkom, minnu sinju, minnu fqir, minnu edukat, minnu ignorant. Hemm ħafna differenzi. Imma hemm ħaġa li tot għalikom il-kol tiddeskrivikom kollha kemm intom. Aħna l-kol midinbin. U allura jiena niftakar dak il-telesi li konna naraw black and white fuq il-television. F'baħar wieħed, tiftakruh? Baħar wieħed Ġoma u Pinu kellhom dixxebba, tifhem illi kien hemm tifel ta' avukat li xeħet għajni fuqha u rid jiżżewwiġha u inħala pandemonju sieħ għaliex għandek tfajla fqira il-ħadd iżżewweġ xi ħadd li huwa ta' klassi għolja. U frattant matul it-teledram tur li aħna l-bnedmin kollha kemm aħna ninsabu għajdu inti f'baħar wieħed. Baħar wieħed. Tista' tkun bin avukat, tista' tkun bint pastizzar, kollha kemm aħna midinbin. Kollha kemm aħna għandna bżonn lil Kristu. U l-għaqda tagħna hija bisfir. Għaliex l-istess Vanġelu mbagħad jeqret il-barrieri artifiċjali umani. Aħna ħsibna biex intellaw ħitan ta' separazzjoni. Aħna Maltin imbagħad hemm l-immigranti fostna. Vera? Aħna is-sinjuri, l-elit, l-aristokratiċi, imbagħad hemm ukoll il-qix u l-mix tas-soċjetà. Nollu dejjem ħitan ta' separazzjoni. Però Kristu jelimina dawn id-differenzi, differenzi minħabba razza, minħabba klassi soċjali, minħabba ġeneru, irġiel u nisa, il-kol kemm aħna mill-quwa fih. Il-kol kemm aħna mogħtijin merħba fih dan il-missier abbażi tal-istess fidwa. L-istess mewta li seħħet fuq il-Kalvarju tot għalina l-kol. U allura dawn il-kategoriji soċjali aħna imdorin bihom. Foqra, sinjuri, immigranti, Maltin, professjonisti, ħaddiema manwali. Differenzi. Hemmhekk qegħdin, ma sux nixduhom, imma dawn b'ebda mod ma jiddeterminaw id-den jew is-siwi tagħna quddiem Alla. Il-għaliex quddiem Alla ħanna nersqu kollha bdejna battala. Kollha nersqu quddiem Alla midjunin miegħu. Spurgeon sewwa qal li fil-Knisja talla il-badge tad-distinzjoni mhijiex iċ-ċertifikat ta' twelid. Jew il-kulur tal-ġilla, jew il-kartiera fil-but, jew l-informazzjoni f'moħħok, iżda l-unjoni tagħna ma' Kristu Ġesu. Pawlu jenfasizzati, m'hemmx Ludi u Grek u l-bqija, intom il-koll wieħed isimgħuha fi Kristu Ġesu kull darba. Fi Kristu Ġesu. Kristu ras, aħna l-membri differenti, imma il-koll għaqda waħda fi Kristu Ġesu. Fi żmien Pawlu il-kategorija fundamentali kienet bejn Lut u Ġentili. Il-Lut kienu reliġjużi, illi minn għalhom qed jobdu l-liġi talla, illi huma nies eżempju għal ħaddieħor, modelli għal ħaddieħor, mbagħad kien hemm il-Ġentili. Illi l-Lut kienu jsejħulhom klib. Tifhem? Disprezz. Dawk differenti minna, anke meta nħorġu fis-suq kemm jista' jkun ma missux magħhom. Dik kienet il-differenza radikali fi żmien l-Apostlu Pawlu. Però innota Pawlu x'jgħid imbagħad fl-Efesin 2.
vers 17. Illi Ġesu nnifsu huwa slim tagħna. Bellutu ġentili kien hemm din il-konflitt dejjem jiġġieldu bejniethom. Kristu huwa s-slim tagħna u għamel it-tnejn wieħed, il-Lut fuq naħa, il-ġentil fuq naħa, għamilna tnejn wieħed. Waqqat ċint diviżorju tal-barriera jgħidilna għax permezz tiegħu aħna t-tnejn għandna l-aċċess tagħna bi spiritu wieħed għand il-Missier. Bih il-medjatur tagħna għandna tul għandna l-aċċettazzjoni tagħna quddiem Alla. Fl-ittra tiegħu il-Kolossin Pawlu jerġa' qisu itenni l-istess ħsieb fejn jgħid li qegħdin niġġeddu fit-tarif veru skont l-immaġni ta' minħalqu tiġdid fejn m'hemmx distinzjoni bejn Grieku ludi, ċirkonċiżjoni jew nuqqas ta' ċirkonċiżjoni, barbaru, skita, il-sija u liberu, imma Kristu u kollox u f'kollox. U meta ħaddin napprezzawha li Kristu u kollox u f'kollox huwa il-wieħed preeminenti. Alla irrid li din l-intrapriża fejn qiegħed isejjaħ nies mill-ġnus kollha tad-dinja differenti minn xulxin. U qed jagħmilna l-koll ħaġa waħda fi Kristu Ġesu. Imisna ta' bilħaq napprezzawha. L-aħħar imbagħad, l-aħħar barka, l-aħħar privileġġ li jsemmi vers 29. Jekk intom ta' Kristu, intom nisel Abraham werrieta skont il-weda. Werrieta skont il-weda. Min ma jridx ikun sinjur. Jien niftakar naħseb kien għadu fi żmien tar-Rediffusion meta kienu jagħmlu d-derbi Malta u kulħadd kien jieħu biljett nofs lira ma jekk tirbaħ tista' mhux iżdarba mix-xogħol għaliex 30,000 kif għadhom fuq 30,000 lira Maltin. U mbagħad żidu għal 50,000 u n-nies iġġennet kulħadd jieħu l-biljett b'innom diplum. U mbagħad allura din il-trasmissjoni fuq Rediffusion iltqajna llum fuq il-fost ta' San Ġagbu biex nassistu għat-tluħ tal-biljett rebbieħ illi ħajamel xi ħadd sinjur u nisperaw li dan ikun xi ħadd Malti, niftakarha din. Illi ma jkunx xi turist li ħa biljett u ħarab bi 30,000 lira. Tajjeb? U allura il-biljett rebbieħ huwa dak li għandu nom diplum, Lucky Star, li jġib in-numru. Qed tifhem? Il-mara tgħid li darba ħasbu li rebaħ missierhom. U marru bil-kamera sat-television biex jġibdulhom il-film ma kienx hemm minn dan. U mnalla xkieku ma kienx jistawġni. Imma jħassra dawn in-nies illi iffissat biex jisiru sinjuri hawnhekk. Xi ħaġa ma nifhimx ħafna affarijiet, però żgur ma nifhimx. Kristjan illi juħisem fil-lotterija. Dak jurini illi mhux qiegħed japprezza il-wirt illi hemm merfuħ għalih fis-smawiet. Għadu bajnejh u b'qalbu ikkakmat mal-ħwejjex tal-art. Isimgħuha, jekk intom ta' Kristu, intom nisel Abraham u werrieta skont il-weda. U xwirtak, wirt interminablu ġvera. L-unjoni tagħna ma' Kristu hawnhekk għal darb'oħra hija determinattiva. Jien wirt Alla, werriet Alla, werriet jekk jiena nappartini għal Kristu, jekk jien tiegħu u tiegħi melifa. Illa għaliex mingħajru aħna maħna xejn. Il-laqda, aħna sejwa laqda mistika ma' Kristu. Tajjeb tagħmilna werrieta tal-wedi divini motija lill-Abraham. Abraham li ħana nsejħlu il-missier tagħna. Alla għamel patt miegħu, dak il-patt seħ issa fi Kristu Ġesu bin Abraham u allura fih insibu salvazzjoni, barka u wirt etern. Il-Bibja infatti kollha tagħla b'din il-weda lil minu bilanċ u dittu għattal kull wieħed waħda minn nawġew. Lil kull minu bilanċ. Il-kull min jaf li huwa mingħajr Kristu ħajmut. U diġà mejjed.
Ġesu l-Samaritana għalila li min jixrab mill-ilma ta' dal-bir ħajġi għabdu laċ. Imma min jixrab mill-ilma natihjien ma jabdu għaċqat. L-ilma natihjien isir għajn ta' ilma ġiri sal-ħajja eterna. U allura li minu bilaċ jien senatih minn nixxija tal-ilma tal-ħajja blaħlas. Għed li sema blaħlas. Le, mux għax għamilt it-tajjeb. Mux għax ħaqek, blaħlas. Min jeleb se jirred dal-wejjeġ. Unkun Alla tijaw u jkun ibni. Min jeleb se jirred. Minu dak li jeleb? Minu dak li jeleb? Dak li mar fuq in-naħa ta' dak li jeleb il-mewt u jeleb ix-xitan. Minu? U Ġesu Kristu. Illi għal-kem kien mislub mat-tielet jum skont il-profezija tal-iskrittura reġa' qam minn bell-imwiet. Huwa r-rebbieħ. U daw kollha li huma fuq in-naħa tiegħu huma wkoll rebbieħa miegħu. Rebbieħa miegħu. U nutaw ukoll x'jgħid l-Apostol Pawlu. Jekk intom ta' Kristu, mel intom nisel Abraham. In-nisel vera ta' Abraham mhumiex il-lut fiżiċi illi jgħidu li jiġu minn Abraham u li bħalissa jinsabu fi gwerra jew f'konflitt illi qed iseħħ fi żmienna stess. Il-Bibja issa tgħid illi l-ulied vera ta' Abraham huma dawk illi bħala Abraham jemnu fil-Messija illi Alla bat, illi jafdaw fi Kristu Ġesu. Intom mela nisel Abraham. Aħna werrieta. Werrieta għax aħna ta' Kristu, mhux għax osservajna l-liġi, mhux għax għamilna l-almutana, imma bil-grazzja. Bil-grazzja. Permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu. Il-Puritan Thomas Watson hawnhekk jgħid innekara. Kull Kristjan huwa wild talla u allura jista' jħares lejn kull weda fil-Bibja u jgħid dil-weda għalija. Ejju nagħmluha din. Meta taqra l-Bibja u tiltaqa' ma' weda u hemm ħafna wedi kbar u prezzjużi. Din Alla ta' lili. U l-ikbar weda x'inhi ovvjament illi għad nkunu werrieta ta' Alla. Mhux għax Alla ħajmut, ovvjament. Imma għaliex fl-eternità għana ħangawdu kull ma hu Alla u kull ma għandu Alla. Ma nistgħux nifhmu. Vera, moħna u ċkejka wisq biex jifhem il-wirt stupend illi Kristu għalalna bil-mewta reparattiva tiegħu. Rumani 8 vers 16 jgħidilna li l-Ispiritu Santu nnifsu jixed ma l-Ispiritu tagħna. Illi aħna tfal t'Alla u jekk tfal werrieta wkoll. Qegħdin taraw raġunament? Jekk tfal t'Alla preżentament mela wkoll werrieta t'Alla u werrieta ma' Kristu. Imbasta mbagħtu miegħu sabiex inkunu glorifikati wkoll miegħu. Iva, il-Kristjan huwa wkoll imsejja biex ibati ma' Kristu. Bħalissa rridu nimxu il-via dolorosa. Bħalma Kristu mexija qabilna. Għax aħna identifikati aħna ħaġa waħda miegħu. U allura li imbagħtu ma' Kristu il-Bibja tajt li hija wkoll barka minn Alla. Mhix ħaġa negattiva. Hija barka huwa moti għalikom. Mhux biss li temnu fi Kristu ma wkoll li tbatu għalih. Jgħidilna Pawlu fil-Filippin. U allura il-Kristjan juri li huwa verament ta' Kristu il għaliex lest illi jiġi x'jiġi ħajibqa' fidil lejn Kristu għax jaf li għandu wirt merfuħ għalih fis-smawiet. Wirt li ma jitħassarx, ma jittebbax, ma jgħibx. U fil-frattemp Alla iħarisna bl-omnipotenza u bil-fedeltà tiegħu. Qiegħed tafda fi Kristu li der fostna il għaliex bih u minħabba fih ingawdu dawn il-barkiet kollha. Semmejna li aħna adottati fil-familja t'Alla, li aħna għandna identità ta' qdusija ġdida, li aħna issa ninsabu ħaġa waħda fi Kristu r-ras tagħna u finalment li aħna għadu kon nkunu werrieta tiegħu. Jekk m'għandniex il-Kristu dawn il-wedi, dawn il-privileġġi
m'għandekx sem minnhom. M'għandek sem minnhom. U allura naraw kemm huwa urġenti, kemm huwa imperattiv, kemm huwa importantissimu li aħna naċċertaw li aħna ta' Kristu u Kristu huwa tagħna. Dal-barkiet jappartenu għalik jekk int mifdi minn Kristu. Jekk inti preżentament tista' tgħid iva, jien il-fiduċja tiegħi mhix fi nnifsi, imma biss fi Kristu illi bih għandi maħfra quddiem Alla. Mhux biżżejjed illi inti tkun parti mill-Knisja viżibbli. Dal-aħħar għamilna l-eżerċizzju li lqajna applikazzjonijiet biex narfu min huma il-membri ta' din il-Knisja. Imma dik ma jfisser xejn inkwantu il-salvazzjoni eterna tiegħek. Minnu ta' bilħaq salvat għandu u jmissu jkun parti minn knisja, minn kongregazzjoni, ħalli jikber fija, ħalli jsir disċiplu galbat fija. Imma irrid nwissikon dwar ħaġa waħda l-aħwa. Li tgħid li temmen u li verament temmen huma żewġ affarijiet totalment differenti. Li tgħid li temmen u li verament temmen fi Kristu huma żewġ affarijiet differenti. Ara ma naqabdewx f'dan l-isball li bil-sina ngħidu nemnu meta l-qalb tagħna tkun għadha mbeda minn Alla mingħajr indiema. Quddiem is-salib tal-Kalvarju il-koll nersqu midjuna. Il-koll kif għadna f'baħar wieħed, midjunin kollha kemm aħna u Alla mhuwiex impressjonat bina. Tieħdux għalikom. Apparti minn Kristu, Alla mhuwiex impressjonat bina. Għax jara biss ċraret maħmuġa. Ma ngħidilkom jien Alla biex huwa impressjonat. Alla huwa impressjonat bil-marki tal-imsiemer li jibnu Ġesu imqiegħed fuq il-leminja tiegħu għad għandu. Dawk il-marka tal-imsiemer Alla ta' bilħaq huwa impressjonat bihom. Huwa impressjonat ukoll b'dawk in-nies li jarfu li dak il-ħaruf moti biex ineħħi d-dub tad-dinja, dawk in-nies li marru għandu sabiex jinħasslu minn dnubietom kollha kemm huma. U għalhekk rridu quddiem l-Evanġelju rridu nibqgħu umli. L-Evanġelju ipoġġina fuq skala umli il għaliex ma tajna xejn aħna, sempliċement irċivejna mill-ħnina tal-Alla u fl-istess ħin però wkoll nistgħu nassiguraw ruħna li Alla aċċettana. U Alla aċċettana u mhux se jibdielu. Dawk illi ta' bilħaq Alla sejħilhom kapaċi wkoll iżommhom. Huma Pawlu jgħid milquwejn fil-maħbub. Milquwejn fil-maħbub. Mogħtijin merħba minħabba Ġesu Kristu. Jekk aħna ta' Ġesu u Ġesu għatana allura dawn il-privileġġi li tkellimna dwarhom dal-għodu huma wkoll tagħna. Il-weda li għad inkunu werrieta tal-Alla l-aħwa sarrafa. Għaliex imbagħad ruħek tintrefa l-fuq, ma tibqax ikkakmata, imqabda mal-affarijiet trivjali ta' id-dinja, li fl-ħam il-ħajatu. Ġifieri, mhux id-derbi li ssir l-ħaġa importanti għalik. Tifhem? Imma t-teżori insondabbli li aħna ngawdu fi Kristu Ġesu. La darba aħna tiegħu il-futur ma jwerwirniex. Anzi, nistgħu b'antiċipazzjoni qaddisa inħarsu quddiem bħala eredi tal-Alla mhux għastinkajna imma x'striħajna fi Kristu. Millux provajt indaħlilkom dan il-motto, is-salvazzjoni jgħidu nilqawa mhux naqilgħuha, tiftakruha? Salvazzjoni jgħidu nilqawa bħala qotja b'xejn. Mhux naqilgħuha għax ħriġna mill-but. Imissa ftakru din. Dawn il-privileġġi huma tagħna mhux għax stinkajna imma għax striħajna fi Kristu. Meta tistrih fi Kristu jfisser li inti qiegħed tiddependi fuqu.
اللي هو الافوكات ديفنسور قدام الله. في البدو تكلم دور الافوكات بروسيكوتور اللي قاعد لك كسرت الليجي صوت فيلوسيتà كبير اكسسيفا طيرت مرة كونشوربان اللي جاك تعمل لك. مست فوق الأمنية المسيرة عنا الافوكات ديفنسور تاعنا داك اللي ينترشيدي علينا ونافو الانترشيسيون تياو هي دايما افكتيفا. طالما مسير قال له مسير نرنجراتساك تالي انت دايما سمعتني وجسو شريت اللي ان كوانتو احنا شريت علينا داربك طالبوا مسير الريت اللي داو كل اللي انت تايتني يكونوا مياي فين كون ياي باش يراو الجلوريا تياي اللي انت تايتني من قبل ما نخلقت الدنيا. ولا داوك اللي هما تا كريستو ريالمين تا كريستو بالفيد فيخ عندهم دان لو بريفيليجي بريزنتي بيسوا حاسوا قدام على هيا مملية هيا بيرفكتا في العقدة وفي الحبيبرية مع كريستو جسوسينا. آمين.